Is-suq Ewropew huwa suq ewlieni għat-Turkija. Fil-fatt tul is-snin pajjiżna waħdu importa ma' 325 miljun euro fi prodotti mit-Turkija, filwaqt li Malta esportat ma' 22 miljun euro. Minn barra dan, fl-aħħar snin investituri torok għażlu li jinvestu f'pajjiżna f'setturi differenti bħal dak marittimu. Kien għalhekk li l-Kamra tal-Kummerċ Maltija rat li n-negozji bejn iż-żewġ pajjiżi jissaħħu u dan billi sentejn ilu twaqqaf il-Kunsill għan-negozju bejn Malta u t-Turkija li kif spjega ċ-Chairman Mark Bencini huwa l-vuċi ewlenija għan-negozji bejn iż-żewġ naħat. Il-Malta Turkish Business Council huwa kunsill taħt il-Kamra tal-Kummerċ ta' Malta. Kull membru tal-Kamra tal-Kummerċ għandu dritt biex isir membru tal-Business Council. Aħna regolarment nitkellmu mal-Business Council ta' Turkija u norganizzaw avvenimenti bħal Business Forum li norganizzaw illum u permezz tagħhom in-nies li huma fil-kummerċ jistgħu jiltaqgħu ma' xulxin. Il-komunikazzjoni issir mal-Kunsill responsabbli min-negozji fit-Turkija li rnexxielu jibni tip ta' relazzjoni ma' 127 pajjiż differenti fosthom Malta. Il-50 sena ta' relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi huma bażi soda biżżejjed biex ir-relazzjoni tgħaddi għal pass li jmiss, dik li jiskopru setturi ġodda li fihom Malta u t-Turkija jistgħu jaħdmu flimkien. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg stqarr li l-potenzjal li qed turi t-Turkija huwa biżżejjed biex investituri Maltin jingħataw l-għajnuna u jimirħu f'dan il-pajjiż. Jesporta ħafna anke lejn l-Ewropa u bil-forsi tkun relazzjoni tajba ma' dal-pajjiż. Hija 50 sena ta' trade dejjem jiżdied li aħna rajna il-potenzjal tiegħu anke meta tmur 10 snin, pereżempju 2007 kien l-ewwel darba meta Malta Chamber of Commerce fetħet il-Maltese Turkish Business Council. Aħna Business Council nużaw meta naraw interess qawwi bejn membri tagħna biex jikkonċentraw fuq suq partikolari.